Serqa ta' miljuni, skit totali mill-Labor, il-Prim Ministru jibqa' jattakka l-ġudikatura u Joseph Muscat jittimbra dak kollu li għaddej bħala pasta żgħata. Fl-aħħar sigħat l-eks-Prim Ministru reġa' żvoga mal-Facebook fejn kiteb illi min qed iċappas lilu nnifsu ma' din is-saga se jiġi ġudikat bl-aħrax mill-poplu fl-immedjat u mill-istorja għal dejjem. Lesta t-taqbida kontra min irid jivvendika ruħu, stqar Joseph Muscat. L-attenzjoni kollha issa ddur fuq Burmarrat fejn minn hawnhekk Joseph Muscat se jkun imsejjaħ sabiex jeffaċċja l-akkużi kriminali, akkużi li s'issa għadna ma nafux il-kontenut eżatt tagħhom għalkemm qed jingħad illi iduru madwar akkużi ta' korruzzjoni, ħasil ta' flus kif ukoll frodi. Ħarġet ukoll l-aħbar fl-aħħar sigħat illi ġew friżati b'total ta' 30 miljun, din ukoll hija aħbar illi Joseph Muscat għadu sa issa ma ċaħadx. Kien is-sit netnews.com.mt li żvela b'mod esklusiv li l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat għandu ordni ta' friżar fuq rasu li laħħaq 30 miljun euro. Dan fil-waqt li eks-Ministri għandhom ukoll ordni ta' friżar ta' assi li laħqu l-miljuni ta' euro. Akkużati oħra jinkludu diversi segretarji permanenti u anke l-Ministru Chris Fern. Huma għandhom jitresqu akkużati bi frodi, korruzzjoni u ħasil ta' flus, għalkemm lanqas dawn l-ismijiet ma ġew konfermati b'mod uffiċjali. Kollox jindika li fil-bidu tal-ġimgħa ġew preżentati fil-qorti numru ta' akkużi kriminali kontra l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat u eks-Ministri in konnessjoni mal-inkjesta li kienet intalbet minn Repubblika. U fil-lista tal-akkużati jidher li hemm anke Konrad Mizzi u Edward Cicluna, kif ukoll l-eks-Chief of Staff ta' Joseph Muscat, Keith Schembri. L-akkużi kriminali li ġew preżentati huma ta' gravità u serjetà kbira, akkużi li jġorru magħhom snin twal ta' priġunerija.